Rapport maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika rrikonoxxa li Sport Malta wettqet b'suċċess il-proġett ta' shooting range ta' Kandja fi żmien qasir sabiex Malta tkun tista' tilqa' t-Tazza tad-Dinja tal-Isparar. F'dan ir-rapport tal-Awditur Ġenerali ġie ċertifikat li bir-riżorsi limitati u l-ħin li Sport Malta kellha għad-diżpożizzjoni tagħha fit-twettiq ta' dan il-proġett sportiv xorta waħda wettqet xogħol ta' Livell Għoli. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima innota kif ir-rapport jirrikonoxxi li l-proġett seħħ permezz ta' sejħiet pubbliċi li kienu nħarġu anke permezz ta' sistema ta' sejħa pubblika li fiha tenders daħlu b'mod elettroniku. Filwaqt li spjega kif minnu nnifsu l-fatt li pajjiżna rnexxielu jilqa' b'suċċess it-Tazza tad-Dinja tal-Isparar huwa evidenza tas-suċċess, stqarr li l-istimi ma sarux minn Sport Malta. Punt ieħor importanti li joħroġ anke l-istess rapport tal-Awditur Ġenerali kien il-fatt li ma kienx Sport Malta li għamlet il-kejl u l-istejjem marmuta ma' tal-proġett imma kienu terzi li jagħmlu dal-istess kejl u anke stejjem u dan kollox jassigura li l-proċess sar b'mod trasparenti u b'mod indipendenti minn kwalunkwe influenza li seta' wieħed ikollu. Huwa stqarr li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jibni fuq din il-kisba u jaħdem permezz tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Isport sabiex Malta ssir pajjiż li attira avvenimenti sportivi ta' kwalità u b'hekk issir destinazzjoni sportiva fuq livell internazzjonali.